Għall-ewwel darba llum il-Prim Ministru Gonzi tkellem fuq il-problemi interni li l-partit tiegħu kellu f'Taslima. Huwa kien qed jitkellem fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista meta ddefenda lil Pawlu Borg Olivier u qal li hu kien wara kull deċiżjoni li ħass Segretarju Ġenerali fil-każ sakemm tneħħa Dimek. Nagħti il-backing kollu tiegħi lis-Segretarju Ġenerali Pawlu Borg Olivier fid-deċiżjonijiet kollha li huwa. Il-Kunsillera Nazzjonalista ta' Taslima Sandra Camilleri allegat li Pawlu Borg Olivier għeddida biex tifferma mozzjoni kontra r-reda tagħha fil-waqt li l-eks-sindku Dimek qajjem dubji kbar dwar kif mexa miegħu Pawlu Borg Olivier ftit wara li ħareġ mid-depo. Quddiem dawn l-akkużi kollha, Gonzi faħħar il-ħidma ta' Pawlu Borg Olivier. U naħseb l-iktar prova irrid ngħid ta' serjetà u rejnija bis-Segretarju Ġenerali tagħna Pawlu Borg Olivier, bl-uffiċjali kollha tagħna. Gonzi evita li jidħol f'każi oħra ta' Kunsiller Nazzjonalisti li qegħdin fl-inkwiet u għażel li jiffoka fuq il-każ ta' Taslima. Għadd ta' Kunsiller Nazzjonalisti rreżenjaw wara akkużi li qed jiffaċċjaw fosthom akkużi kriminali.